Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-Komuni ta' Santa Marija fejn bħalissa qed isir programm ta' riabilitazzjoni għal dawk bi problema ta' dipendenza fuq sustanzi fosthom id-droga u l-alkoħol. Matul iż-żjara tiegħu Dr. Abela kellu l-opportunità jiltaqa' mal-membri ta' residenza u jara mill-qrib kif jaħdem dan il-programm li hu mibni fuq kunċett ta' komunità terapewtika. U żar ukoll il-binja fejn jgħixu residenti u sema qatt ta' stejjer ta' sfida u perseveranza u kif dan il-programm offrilhom it-tama u l-għodda meħtieġa biex jerġgħu jibdew ħajja b'saħħitha. Waqt din iż-żjara l-Prim Ministru ltaqa' wkoll mal-pazjenti li bħalissa jinsabu fis-Substance Misuse Inpatient Unit. Din it-taqsima magħrufa wkoll bħala dar l-impenn hija l-unika faċilità medika f'Malta li toffri osservazzjoni u stabilizzazzjoni għal persuni li jkunu qed jissiltu mad-dipendenza fuq is-sustanzi. Din il-faċilità tilqa' fiha sa massimu ta' 7 persuni li jkunu referuti minn tobba speċjalizzati fid-dipendenzi. L-għan ewlieni ta' dar l-impennu li joffri kura medika intensiva għal perjodu qasir ta' bejn 7 u 10 ijiem taħt l-għajnejn ta' professjonisti tas-saħħa.